F'kummenti lil mezzi tax-xandir dwar l-aħħar żviluppi politiċi, il-Kummissarju Ewropew John Dalli qal li 8 snin ilu fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista tal-2004 huwa kien wissa lill-Eżekuttiv Nazzjonalista li n-nazzjonalisti ma kinux aktar qed isibu li l-Partit Nazzjonalista huwa darhom. 8 snin wara, is-sitwazzjoni minflok marret il-quddiem marret għall-agħar għal John Dalli. Ta' 8 snin flok l-affarijiet irrenġaw, l-affarijiet iktar ħraxu, b'attakki fl-opinjoni tiegħi oxxeni, kontrija, oxxeni kontra membri tal-partit li dejjem kienu lejali lejn il-partit u dejjem kienu taw sehemhom lill-partit u mhux lil xi nies individwi. Mistoqsi min għandu jerfa' r-responsabbiltà ta' dan kollu, John Dalli wieġeb hekk. Issa jiena ngħid li għandu jerfa' r-responsabbiltà kollha min qed immexxi. Dwar il-hacking tal-indirizz elettroniku li fi kliem John Dalli allegatament twettaq minn grupp li qed ifassal attakki anonimi fuqu, Dalli qal li għadda l-ismijiet ta' dawn il-persuni lil Prim Ministru Lorenz Gonzi fil-laqgħa li kellu miegħu fis-sigħat li għaddew. Minkejja li ma qalx intqal f'din il-laqgħa, John Dalli konferma li l-persuni involuti huma persuni fil-Partit Nazzjonalista. Huma nies fil-partit. Mhux se nsemmi ismijiet għalissa. Mortiġant il-pulizija. John Dalli rrimarka wkoll dwar il-mod differenti li bih kien ġie trattat mill-Partit Nazzjonalista fl-2004 meta kien hemm rapport fals dwaru mill-mod ta' kif Richard Kakija Caruana qed ikun trattat mill-Partit Nazzjonalista. U anke meta tibda tisma' llum l-enfasi li qed issir li mhijiex fair illi RCC biex insemmu l-RCC għax hija fid-deffa ma jkunx jaf xhieda x'se jgħidu meta jixdu. Tajjeb, jiġifieri daw li kienet ħaġa mhux tollerabbli li ma jkunx jaf se jgħidu minn qabel ix-xhieda. Jiena kien hemm rapport fidej il-Prim Ministru, kien hemm rapport fidej in-nies u lili ħbewuli, lili ma qalulix fuq ix qed issir l-akkuża fuqi. Dalli ddeskriva l-mod kif ġie trattat huwa bħala żlealtà f'livell għoli ħafna. Dik għalija hija livell għoli ta' żlealtà illi lili tibqa' tkidni għal dejjem.